Iż-żieda l-għoli tal-ħajja fil-budget li jmiss mistennija tkun ta' €16. Dan skont il-mekkaniżmu tal-kola, mekkaniżmu li jaħdem din iż-żieda skont kemm tkun għoliet il-ħajja fis-sena ta' qabel. Għalkemm baqa' qatt ta' ġimgħat biex jitħabbar il-budget, l-imsieħba soċjali jkunu diġà bdew jikkalkulaw kemm se tkun iż-żieda li jingħataw il-ħaddiema. Din is-sena din iż-żieda trid tinħadem fid-dawl ta' waħda mill-inqas rati ta' għoli tal-ħajja li pajjiżna kellu fl-aħħar snin. Rata li kienet ir-riżultat ta' numru ta' miżuri li ħall-Gvern fosthom ir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija għall-familji u anke l-istabilità fil-prezz tal-gass u l-fuel. Fil-fatt tal-diversi xhur, il-prezzijiet ta' dawn il-prodotti tant essenzjali ma żdiedux wara li l-Gvern ħadem biex jilħaq ftehim li jħalli l-prezzijiet stabbli. Qabel dawn kienu jinbidlu kull xahar u ħafna drabi kienu jolew. Il-mekkaniżmu li bih tinħadem ir-rata tal-għoli tal-ħajja kien maqbul snin ilu bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali u dejjem kien hemm qbil li dan joffri ċertu stabilità u serħan il-moħħ fis-settur tal-pagi.